it-teddy bear. Xi drabi ma nkunx nista' norqod, għax ma nkunx qajjien ħafna, jew għax tkun isħana. Il-mamà ġġib li t-teddy bear u ndaħħlu fis-sodda miegħi. U teddy bear kannella, imnieħru iswed, għajnejh tal-ħġieġ u idnejh rotob. Nista' ndaħħal subajja f'ħalqu, nafaslu mnieħru, u ma jagħmilli xejn. Għax dan hu teddy bear taċ-ċarruta. Sakemm norqod u għajnejja jinfetħu u jingħalqu, li t-teddy bear noqgħod niġbidlu idnejh u lanqas weġġa' għax mhux annimal ta' veru. Il-mulej jagħmel ħafna annimali ta' veru. Il-juni, żwiemel, il-junfanti, tigri u naċ. Annimali li jżommuhom fid-dar bħal kelb u bħal qattus. Annimali kbar u annimali żgħar. Annimali li ma jagħmlulek xejn u annimali li jikdmuk. Jien rajthom fil-kummedja u narahom fuq it-television. L-annimali huma sbieħ u jiena rrid inħobbhom għax il-mulej m'għamilhomx biex xi ħadd isawwathom, jagħtihom bis-sieq, jew ma jagħtihomx xi jieklu jew jixorbu. Lill-annimali l-mulej jieħu ħsiebhom bħalma tieħu ħsiebhom ukoll il-mama tagħhom. Iġġibilhom l-ikel, ma tħallihomx jintilfula għax għadhom żgħar. Tallimhom jimxu, tallimhom jieklu u joqogħdu attenti ħalli ma jiġrilhom xejn. Jekk il-mulej jieħu ħsieb l-annimali, mela jieħu ħsiebna wkoll. Aħna iktar nifhmu mill-annimali, mela l-mulej jieħu ħsiebna iktar. Issa it-teddy bear raqad u jien għadni mmelsu u nrossu miegħi. Ejni mulej, ħalli jiena norqod ukoll. U għejn il-dawk li bħalissa ma jistgħux jorqdu għax ma jifilħux jew għax għandhom lil xi ħadd marid. U qabel norqod tinsiex tberikni.